Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. F'5 snin inklużi l-perjodu tal-pandemija tal-COVID-19, il-Kamra tar-Rappreżentanti għaddiet kważi 250 att leġislattiv, qabel ma l-aħħar 10 snin tal-amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Ifisser taħt it-tmexxija ta' Prim Ministru Roberta Bela mill-2020 lil hawn għaddew aktar mid-doppju ta' liġijiet. Dawn l-aħħar 5 snin l-ammont ta' 249 liġi ġdida taħt il-Gvern Laburista ta' Roberta Bela fissum il-Parlament għadda kważi għad kull ġimgħa. Fl-aħħar leġislatura ta' KONZPN kienu għaddew bis 112 liġi. L-aktar bidliet fil-liġijiet esistenti kienu jinkludu l-modi kif jinħatru karigi importanti fil-pajjiż, fosthom dawk il-ħatra ta' President, Prim Imħallef u l-Kummissarju tal-Pulizija. L-amministrazzjonijiet ta' Dr. Roberta Bela li ħatmun fidejh nhar 13 ta' Jannar ta' 5 snin ilu u riformi kbar. Fost oħrajn iddaħlu għall-ewwel darba regolamenti fuq aġenti ta' proprjetà, notara u periti, riformi fil-kodiċ ċivili u kriminali u regolamenti biex jipproteġu l-espressjoni ħielsa, protezzjoni l-artisti u l-ġurnalisti. F'dawn l-aħħar 5 snin kien hemm riformi ġodda li jgħinu lill-familji bħal pereżempju żieda fil-parental leave u riforma fil-liġijiet tal-kirijiet ta' qabel l-1995 kif ukoll ir-regolazzjoni tas-suq tal-kera ta' wara dik id-data. Il-Gvern ukoll daħal mezzi ċar kif jinforza liġijiet passati bħal jimpromovi l-impjieg ta' persuni b'diżabilità fuq li jestenda numru ta' drittijiet pas-servizzi tal-IVF. Minn barra hekk, il-Gvern daħal diversi atti legali biex joħloq setturi ekonomiċi ġodda. Fost dawn hemm lat li proteġi qbiela tal-bdiewa, is-servizzi finanzjarji virtwali kif ukoll lat fuq żoni ekonomiċi esklusivi li se jwassal l-akbar investiment f'enerġija rinnovabbli permezz ta' wind farms fiċċ il-baħar.